Natukom lejla tajba u nilqawkom għal 2505 tal-lum il-ġimgħa 26 jum mix-xahar ta' April dan ifisser li jonqos inqas minn xahar għal l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali kif ukoll l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. U aħna bħalma qed nagħmlu ta' kuljum se nkunu qegħdin inżommukom aġġornati b'dak kollu li qed jiġri fil-pajjiż marbuta ma' aħbarijiet politiċi, bħalma se nkunu qegħdin nagħmlu llum se nanalizzaw dak li seħħ matul dawn l-aħħar ġranet l-issues politiċi li għamu mal-mistiedna tagħna dan u ħafna aktar fl-isfond tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li kif semmejna matul din il-ġimgħa ħarġet mill-format tradizzjonali tagħha, jekk nistgħu ngħidu hekk miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u kienet qed tkun viċin nies f'diversi lokalitajiet. Il-bieraħ fil-fatt kienet l-imsida illum l-ewwel sessjoni plenarja fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. U dwar dan se nkunu qegħdin inżommukom maġġornati b'kollegamenti diretti wkoll miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Miej, bħalma tafu tajjeb, Rebecca li se tkun qed tukkumpanjani matul dan il-vjaġġ ta' 2505 li għandna minn issa sa nhar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Il-lejla tajba lilek, Rebecca. Il-lejla tajba Pablo, kif inti? Tajjeb ħafna laqdina u x'vera. Mhux hekk, illum il-ġimgħa ser inkunu qed kif qatt Pablo inti ser inkunu qed nibdew dan il-vjaġġ ta' xahar sabiex naslu għal 25 ta' Mejju jum importanti u test elettorali importanti ħafna għal Partit Laburista. Jiġifieri kunu magħna segwuna kuljum wara x-xandriet politiċi hawnhekk fuq wan sabiex nitkellmu dwar dak li ġara fuq il-campaign trail dakinhar sabiex naraw x'inhu jagħmel il-Partit Laburista, x'inhu jgħid il-Partit Nazzjonalista dwar din il-kampanja u ħafna attivitajiet oħra. Iżda hekk seguna ser inkunu qed intukom dak kollu li għandkom bżonn tkunu tafu sabiex fil-25 ta' Mejju toħorġu tivvutaw biħġarkom għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Iżda għallum għal din id-diskussjoni ser ikollna wkoll lil Michael Falzon magħna sabiex nitkellmu dwar kif dak is-surplus huwa tassew is-surplus għan-nies. Għaliex se nkun qed nitkellmu dwar konferenza tal-aħbarijiet li indirizza l-bieraħ il-Ministru sabiex nindirizzaw l-inġustizzji tal-passat. L-inġustizzji tal-passat li qed naraw kif qed jingħataw il-flus li huma dovuti għal korpi u l-eks ħaddiema tax-xatt li hija xi ħaġa importanti ħafna li wara kollox dawn kienu flus li huma dovuti għalihom. Ekku, jiena minn hawnhekk ħanaddi minnu fih biex inlaqgħakom mal-ewwel mistiedna li għandna fil-programm bi pjaċir l-ewwel panel li għandna hawnhekk fostna lil membru parlamentari Edward Zammet Lewis li jingħaqad magħna madwar il-mejda bil-qalb kollha. Magħna wkoll Dr. Veronique Dalli, il-lejla tajba lilek Veronique, kif ukoll Dr. Jonathan Attard, il-lejla tajba Sinjuri u nilqakom waqt 2505. Xtaqt li magħkom niddiskuti ftit li xu li qamet ftit tal-ġranet ilu li għadha tidwi sallum il-ġurnata propju jekk hemm xi ħaġa illi f'pajjiż demokratiku illi hija importanti li wara ammont ta' snin dak il-partit jitqiegħed quddiem il-ġudizzju tal-poplu biex hemmhekk il-pajjiż jiddeċiedi jekk dak il-partit u l-kandidati tiegħu mhumiex idejoni biex imexxu il-pajjiż jew mhumiex il-kandidati idoni biex jirrappreżentaw lill-belt jew raħal tagħhom waqt il-Kunsill waqt l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Madankollu rajna din il-manuvra xejn sabiħa pajjiżi fin-naħa ta' isfel ta' Malta, minn nofsinhar ta' Malta b'kollox madwar 23 lokalità fejn il-Partit Nazzjonalista li kien għalih kien iċċaħħad lil-vot lil persuni li jqogħdu fin-naħa isfel ta' Malta propju minħabba illi kandidati biżżejjed ma ġewx preżentati f'dawn 23 lokalità. X'tat il-kummenti tagħkom dwar dan fl-isfond ta' dak illi qed iseħħ fil-pajjiż l-importanza tad-demokrazija illi tant jagħmel aċċenna li b'mod regolari l-Partit Nazzjonalista madankollu rajna din il-manuvra xejn sabiħa. Aħna nitkellmu fuq saltna ta' dritt. Saltna ta' dritt mhijiex il-qrati tagħna biss, hija wkoll kif għattajib inti li jkunaw elezzjonijiet regolari, elezzjonijiet li jinżammu mhux biss għall-elezzjoni ġenerali, ġifieri biex aħna jkollna amministrazzjoni ġdida fil-pajjiż, però wkoll elezzjonijiet fuq livell lokali. U l-elezzjonijiet li għandna qudiemna fil-25 ta' Mejju għalhekk 2505 huwa pjuttost titolu tajjeb dirett tal-programm huwa appuntament b'differenza għalfejn għaliex fuq l-ambitu lokali għandek kunsilli lokali illi jiena ngħid għall-ewwel darba sakemm niftakar jien inżammu fuq livell nazzjonali. Ġifieri issa ma nistgħux ngħidu isma' dat terz tal-pajjiż forsi ixaqleb iktar lejn il-Partit Laburista allura
ħantellaw iktar kunsill. Qed isiru biex ngħidu hekk elezzjoni ġenerali, però spezzettata fuq il-lokalitajiet tagħna. U x'għamel il-Partit Nazzjonalista? Il-Partit Nazzjonalista li jitkellem ħafna fuq is-saltna ta' dritt. Is-saltna ta' dritt mhijiex il-qrati tagħna biss, mhijiex l-Avukat Ġenerali, hija wkoll li jkollok elezzjonijiet ġenerali li għalihom mhux timblokka għax tajjeb l-infemu telespettaturi għax forsi ma femux kien x'qed jiġri. Li kien qed jiġri il-Partit Nazzjonalista kif għad tajjeb inti fuq in-naħa t'isfel ta' Malta, fejn jara li pereżempju hemm kunsill żgħir relattivament żgħir ta' 5 membri tal-kunsill. Kien qed jara li jekk il-Labor joħroġ pereżempju 4 u minflok joħroġ 2 jew 3 joħroġ wieħed. Allura x'jiġri? Jiġu 5 u allura m'għandekx għalfejn tagħmel elezzjoni għaliex inti f'dak il-livell għandek 5 kunsill u allura dawk legalment jiffurmaw kunsill. Kif għattajab inti huwa dovut għal dak li għamel il-Partit Laburista li kif rajek ħareġ iktar kandidati illi allura ma jiġux kunsill dawk il-5 jekk din 5 ħareġ iktar kandidati biex jiġu 6 kandidati, 7 kandidati għal kunsill. U għalfejn importanti? Importanti li jkollok elezzjoni għalfejn għaliex inti it-test tal-poplu jekk ma tagħmilx elezzjoni mhux se jsir issa wieħed jistaqsi x'kienet l-intenzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni tal-amministrazzjoni tal-partit kienet li noħorġu kandidati biss mhux għax interessana ħafna milli tagħmel l-oppożizzjoni ta' interessani jkun hemm elezzjoni kif għadt inti illi l-nies jivvotaw. Fejn in-nies ikollhom ċans jaslu, mhux ġast jivvotaw. Però wieħed jistaqsi x'kienet l-intenzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni li joħroġ kandidati li huma leali li jeħbis. Ġifieri jekk kien hemm kandidat li mhux leali li Adrian Delija bħala kap tal-oppożizzjoni ma noħorġuhx. U dan ikompli juri kemm għandek oppożizzjoni li fis-saltna ta' dritt u daw in-nies li jitkellmu fuq is-saltna ta' dritt jiena nixtieqhom illi mhux jiffukaw biss fuq li tajt il-Kummissjoni Venezia, però minn hawn nagħmilhom appell ġifieri daw in-nies li huma tant żelużi biex ngħidu hekk, juru żelu għas-saltna ta' dritt illi jinvestigaw da li qed tajt inti Pablo, illi jaraw kif partit fl-oppożizzjoni l-iktar li għandu interess li ssir elezzjoni naħseb li tkun ma jippruvaw jimblokkaw li ssir elezzjoni. Ħana radu xejn kienu l-kummenti tal-Prim Ministru li tal-bieraħ qabel ma nieħu l-kummenti wkoll tal-mistiedna tagħna propju marbuta ma' din l-ixu tal-Kunsilli Lokali u kif il-Partit Nazzjonalista prova juża din l-istrateġija. Kienet hija strateġija immirata b'mod partikolari lejn kull min jekk joħroġ jivvota l-Partit Laburista. Għalikom kienet immirata din l-istrateġija għax jiridukom tibqgħu id-dar. Hija mmirata din l-istrateġija biex kemm jista' jkun in-nies ma jiġġudikawx la lill-gvern u laqqas l-oppożizzjoni u jien nagħmilha ċara daqs il-kristall. Jien inħares il-qudiem lill-poplu jiġġudikani, lill-poplu jiġġudika lil dal-moviment, jiġġudika lil dal-gvern, jiġġudika lil dal-partit. Smajna il-kummenti li ta' il-Prim Ministru waqt is-sessjoni tal-bieraħ fl-imsida tal-Kunsill Ġenerali Annwali. Veronik, inti jiena kemm xi ħaġa li ma nistax naċċettaw propju dan kif jista' jkun partit fl-oppożizzjoni fi 23 lokalità ma jkollux biżejjed kandidati, ma jippreżentax biżejjed kandidati biex fi 23 lokalità in-nies ikollha l-għażla. Teoriji huma varji. L-ewwel raġuni li tiġi għal min jikoll ħobs minn ħalqu, so to speak, u l-fatt li kienet manuvra biex jiġi evitati li jkun hemm votazzjoni f'dawk il-lokalitajiet li dejja kienet jisom qegħdin jilagħbu karta biex inti tdaħħal eżatt dak in-numru li għandek bżonn ta' persuni li jridu jimlew il-postijiet li potenzjalment ser jwaslu biex ikollok konsilliera eletti, labu din il-karta bl-idea li nevitaw li konna elezzjonijiet. Issa jista' jkun li niskopu li eventualment tilab bin-numri biex tinterpreta l-persentaġġ kif iħorġu riżultati. Jista' jkun li
hemm diffikultajiet biex wieħed vera isib kandidati li lesti bħalissa jidentifikaw ruhom mal-Partit Minkejja li Nazzjonalista. qiegħed fl-oppożizzjoni. Inti għandek persuni li mhumiex komdi b'dak li qed jiġri. Għandek persuni li m'għadhomx jarfu l-Partit Nazzjonalista, għandek persuni li ġew trattati ħażin mill-Partit Nazzjonalista. Għaddej u mhijiex xi ħaġa feliċi li tara għaliex inti rid pajjiż demokratiku, demokrazija b'saħħitha, rid ikollha oppożizzjoni b'saħħitha biex il-gvern iżommu kemm jista' jkun alert ħalli jara illi ma l-inqas xaqliqa għandek l-oppożizzjoni illi qiegħda tissorvelja u qiegħda timmonitorja dak li jagħmel il-gvern. Imma l-oppożizzjoni għal raġunijiet varji qed isib ruħha f'diffikultajiet. Mela, jista' jkun għadha tappella daqshekk l-oppożizzjoni biex il-partit li qed jirrappreżenta l-oppożizzjoni għadu jappella dawk il-valuri illi kien qiegħed jippreżenta bħala il-valuri illi jsawru il-pedament tal-Partit Nazzjonalista għadhom illum il-ġurnata riflessi bħala il-pedament tal-Partit Nazzjonalista. In-nies illi huma assoċjati huma kontenti bihom il-votant illi jgħid isma' dawn huma nies li jiena lest il nagħti il-vot lilhom jiena bħala nazzjonalist għaliex hemm persuni li huma nazzjonalisti u li ilhom is-snin nazzjonalisti għaliex iħadnu dak it-twemmin nazzjonalista. Tara bħala vot ta' sfiduċja diġà ġifieri fil-Partit Nazzjonalista. Kjarament, jekk hemm xi ħaġa li konfermat din il-manuvra kienet illi hemm abilità kbira fih dan il-Partit Nazzjonalista li jitlaq fuq siq żbaljata. Għamilha il-moment illi tħabbret il-riżultat tal-elezzjoni fl-2017. Il-moment li kien hemm il-bidla, il-moment fit-tmexxija, il-moment li pruvaw varaw il-bidliet li suppost kellhom jirreġeneraw lill-Partit Nazzjonalista. U din il-kampanja bdiet ukoll fuq siq ħażina. Issa, jew għaliex m'hemmx nies kapaċi, jew għax il-Partit Nazzjonalista prova jirreġena ruħu imma l-mod kif ġie reġenerat mhuwiex qed jappella, jew għax hemm diffikultajiet interni, jew għax kemm xi ħadd bravu li ħaseb li ħajlab din il-karta u il-karta marret ħażin. Jonathan, kemm taħseb li huwa importanti dil semmet Veronik li jkollok checks and balances fil-pajjiż bħalma suppost għandha tkun oppożizzjoni b'saħħitha, però qed naraw li hawnhekk qed jiġri bil-kontra. Definittivament għandek bżonn dejjem li f'demokrazija ħajja u b'saħħitha li jkollok oppożizzjoni li tkun waħda kredibbli u waħda valida. Sfortunatament bħalissa kulħadd qed josserva li m'hemmx din is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Kif biex inkompli fuq għalu aktar qabel, anke kieku kellna nieħdu dawn l-elezzjonijiet, mela dawn huma l-elezzjonijiet li għall-ewwel darba se jsiru fuq bażi nazzjonali, ġifieri dawn nistgħu nipparagunaw ma' dak li huma mid-term election ta' gvern li jinsab biex ngħidu hekk kważi f'nofs leġislatura tiegħu, allura huma sinifikattiva ħafna. U naħseb il-fatt li sondaġġi huma li huma l-Partit Nazzjonalista jagħmel il-kalkoli tiegħu u l-Partit Nazzjonalista li jippritka tant fuq id-demokrazija juża d-demokrazija letteralment tal-konvenjenza politika tal-amministrazzjoni preżenti biex f'xi mod jew ieħor jitfgħu joskuraw jew jippoġġu dubju ir-riżultati li se jkun qiegħed jiġi ottenut f'dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali partikolarment għaliex għandek bażi nazzjonali u jistgħu jindirizzaw politika lokali wkoll sa ċertu punt. U allura hemm diversi elementi li huma inkwetanti u fl-istess ħin huma indikattivi wkoll ta' l-istat li jinsab fil-Partit Nazzjonalista. Naraw ukoll li fil-lista ta' kandidati hemm kandidati li llum ħirġin indipendenti u fil-leġislatura li għadha kif tintem tal-Kunsillu Lokali kienu fil-Partit Nazzjonalista. Ġifieri hemm element ta' skumdità wkoll. U hemm ukoll aspetti ieħor li l-Partit Laburista qed ikun suċċess anke f'dak li għandu x'jaqsam ma' kandidatura. Tirnexxielu qed tkollha kandidatura b'saħħitha u ngħidlek li grazzi tal-Alla rnexxielu qed tira kandidatura b'saħħitha li grazzi għal din il-kandidatura b'saħħitha se nkunu nistgħu jkollna elezzjonijiet fil-lokalitajiet kollha Malta u Għawdex. Ħanisimgħu il-kummenti li tal-Prim Ministru propju dwar min kien ser ibati bl-istrateġija li għaddu tal-Partit Nazzjonalista propju b'din il-manuvra li għadna kemm semmejna. Naraw flimkien. L-aktar li għandhom għaliex jħossuhom offiżi huma l-2600 żagħżugħ u żagħżugħa taħt it-18-il sena li qegħdin f'dawn il-lokalitajiet, f'dawn it-23 lokalità, u li għal klim kollu ta' min jgħid għax jemmen fil-vot 16 u ma jemmenx fil-vot 16, dawn iż-żgħażagħ għandhom għaliex jħossuhom offiżi li l-oppożizzjoni li kieku għalihom kienet tagħthom
id-dritt tal-vot fuq il-karta imma bil-fatti ma ridithomx jivvotaw li dawn iż-żgħażagħ ngħidilhom oħorġu ivvotaw fil-25 ta' Mejju li ġej. Edward, il-Partit Laburista bi 399 kandidat għall-elezzjoni, numru rekord għall-elezzjoni tal-Konsilli Lokali u b'manifest għal kull lokalità. Din hija xi ħaġa innovattiva immens, mhux biss rajna r-riforma li twetwet tal-Konsilli Lokali perissa tnagħtu ħafna iktar analiżi dettaljata permezz ta' dan il-manifest li ma' manifest mbagħad se jiġi adottat għal kull lokalità u allura xogħol kbir li sar matul dawn l-aħħar xhur biex jiġi identifikat il-problema prinċipali u l-esiġenzi għal kull lokalità li mhix ċajta. Ara, dak turi it-ħejja, ġifieri dan dak partit li huwa fil-gvern. Allura inti meta tkun fil-gvern issa ħankun ċar. Illum għandi ftit esperjenza fil-politika aktar tara makro milli tara mikro. Ġifieri t-tendenzu illi tibda tara l-affarijiet minn fuq. Mhux qed nagħmlu hekk. Ġifieri il-Partit Laburista rnexxielu li jinżel kapillari wkoll. Li jinżel kapillari tant li għal kull lokalità mhux faċli. Il-biraħ smajna l-Prim Ministru Swatar limiti tal-imsida, illi jitkellem fuq issues illi huma tal-lokalità, ġifieri jinnaf parking. Illi hija problema li xemm għandek call center, għandek skola, għandek ħafna, għandek bank, żgur, għandek ħafna uffiċini stabiliti, il-problema tal-parking. Hemm problemi oħra illi tkellem dwarhom, ġifieri inti dal-Partit Laburista li qiegħed fil-gvern li huwa verament faċli biex titlef il-fokus, ħankunu ċari fuq livell lokali, issa ma rridux le qed jagħmilha, qed imur lokali u kif għattajjeb inti qed joħroġ bi programm elettorali speċifiku għal kull lokali tara kemm hu partit li rnexxielu illi jsom nonostante li hu fil-gvern mill-inqas għal 6 snin. Żamm saqajh mal-art, ġifieri. Minkejja kritika li ssir ta' spiss illi l-Partit Laburista mhux qed jagħti każ il-Kunsilli Lokali. 1, 2, il-prim għala partikolarment isma' we need a rethinking kif jaħdmu l-Kunsilli, ma għal xejn speċjali, marru l-Partit Nazzjonalista u semmu għax ma jemmix mu veru xejn. Il-Kunsilli huma stess jiena ngħid kienu suċċess anke jien ngħidha, però fl-istess ħin they need to reinvent themselves. Mill-aspett soċjali ekku, bħalkull għaddew minn 1993, 25 sena. Dis-sena għandhom l-anniversarju. Ekku, ġifieri, they need to reinvent themselves. Jiena naħseb li għandhom ikun hemm komponenti iktar soċjali fil-Kunsilli Lokali. Però again, il-Prim Ministru kien kritiku fuq il-cleanliness, il-pajjiż fejn se mmorru, il-pajjiż qed jiġu ħafna barranin, qed jiġu iktar turisti. Din hija xejn. Din hi umiltà li ddejjaqni skużani l-unika ħaġa qabel l-ipokrizija jiena l-ipokrizija ddejjaqni f'sens. Illi aħna nagħmlu rikors kostituzzjonali, rikors il-qorti għaliex naħsbu li sitt ġudikanti ma ġewx maħturin kif suppost, issa daw maħturin skont il-liġi, skont il-Kostituzzjoni ta' Malta. Skont bord tal-għażla li jagħmel aħjar il-Partit Laburista fl-aħħar leġislatura. 2 minnhom ġew maħtura addirittura mill-Partit Nazzjonalista Maġistrati, ġifieri tajbin għall-maġistrati, però sibna riserva għax saru mħalfejn daw l-ipokrizija, Pablo, onestament ma niflaħix iktar. U l-istess sitwazzjoni, ġifieri jiena kont nistenna għal di l-NGO Repubblika jew ma nafx li sem eżatt, Partit Repubblikan daw li qed jgħidu illi għandhom problema b'dal-maġistrati l-imħalfin li nħatru skont il-liġi. Però m'għandhomx riserva illi l-avukat Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni jċaħħad lil terz tal-pajjiż milli jagħmel l-elezzjoni lokali. Ara l-ipokrizija grossolana jiena ngħidha minn hawn qudiemhom f'wiċċhom daw in-nies u firmatarji ta' dar rikors Simon Busuttil u Jason Azzoppa. Li kienu għadhom kif ivvotaw unanimament mal-kumplament tal-Kamra dwar il-proċess li kellu jiġi adoperat sabiex jidentifika l-mekkaniżmu l-ġdid li bih iridu nħattru l-ġudikanti l-ġodda. Mela, ma tistax ikollok xi ħaġa li aktar diametrikament opposta milli l-ewwel tmur tivvota favur mal-kumplament tal-Kamra.
tagħti l-approvazzjoni tiegħek għal dan il-mekkaniżmu li qed jiġi propost. U mbagħad ftit wara titlaq tiġri tagħmel rikors xi ħaġa li hija diametrikament opposta għal dak li kif għadek kif esprimejt ruħek fl-istess leġislatura. Għaż ma bidlux, għaddewx ix-xhur u għaddew is-snin, da din ngħidu trapasta ftit ġimgħat, titlaq tiġri u tagħmel dan ir-rikors illi tajjeb jingħatu kollox. Imbagħad tlabna l-interim measure. X'inhu l-interim measure? Din ma kienet xejn, di li kienet manuvra isterika biex minna li dak li kun ħajġibu dawn il-nomini għal-kub tiegħu jaqaf kollox. Però il-ġudikant fis-saġġenza tiegħu iddeċieda li m'hemmx lok li jingħata da l-interim measure, miżura pendenti li biex nwaqfu kollox ħalli naraw li m'għandniex xi dritt qed jiġi mittief għax ma kienx hemm lok. Għaliex il-ġudikant mhux qed hemmhekk la biex jiekol min idejn il-gvern naqs biex jiekol min idejn l-oppożizzjoni. Il-ġudikant qed hemmhekk. U ta' deċiżjoni imparzjali li ma kienx hemm lok għal miżura interim. Min ftidi u xtaqt nitkellmu wkoll dwar is-surplus illi apparentement min qed jgħid li ma jeżistix huwa fittiċi wkoll, però dwar dan nitkellmu minn ftidi wara li semmejna aktar kmieni li bħalissa għaddejja sessjoni plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u nħalli fidejn Rebecca biex tagħmilna kollegament dirett u nkunu nistgħu nieħdu daqsxejn idea ta' x'kienet jiġri f'dawn l-aħħar minuti. Ekku, kifet inti Pablo sajni naqdu ma' Kajl Mifsud li jinsab fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun sabiex jagħtina ftit ta' update ħajdilna x'kif inhi l-atmosfera hemmhekk li kien hemm l-ewwel sessjoni plenarja llum fejn kellna wkoll iż-żewġ diskorsi tad-deputati mexxejja. Kajl insellimlek u grazzi tal-li naqgħod magħna. Insellimlek Rebecca u nsellim il-interpretaturi kol ta' 2505. Kif tajjeb inti f'taħjen ilu dak f'intemmet sessjoni oħra plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Bħalissa f'tistgħu taraw warajja dejja ħidma sfiqa sabiex is-sala tal-Ċentru Nazzjonali Laburista titlesta ħajna rħadd tospita fiha id-diskors tal-Prim Ministru, diskors ta' mistenni tal-Prim Ministru għal din il-Konferenza Ġenerali Annwali. Iktar kmini matul din il-konferenza smajna numru ta' diskorsi fosthom ta' żewġ deputati mexxejja tal-partit ta' Dr. Chris Cardona kif ukoll ta' Mr. Chris Fern. Aktar kmini kors smajna mar 21 diskors ta' delegat u membru parlamentari tal-Partit Laburista, diskorsi kollha li kollha kuraġġ, kollha ta' għaqda sforz aktar ħidma favur pajjiżna. Kien hemm ukoll intervent ta' kap eżekuttiv tal-partit ta' Dr. Randolph De Battista fejn fil-konferenza żviela li l-Partit Laburista kellu surplus fil-kontijiet tiegħu. Propju s-sandi l-Dr. De Battista fejn jitkellem aktar dwar dan is-surplus li kiseb il-partit. Randolph. Ekku, tista' tgħid illum kellna konferenza ġenerali storika għaliex kellna żewġ aħbarijiet interessanti. L-ewwel ħaġa illi l-Partit Laburista għamel surplus storiku, tista' tgħid l-ikbar surplus li qatt għamel dak ta' 962,000 euro, dan grazzi għal ħidma kbira li għamlu l-volontira u l-ħaddiema tal-partit, speċjalment fil-ġbir ta' fondi, fil-maraton ġbir ta' fondi li huma tant importanti għal pajjiżna, għal partit tagħna, imma wkoll kellna id-deċiżjoni tal-Konferenza Ġenerali l-ogħla organu tal-partit illi nemendaw l-istatut biex anka żgħażagħ ta' 14-il sena jkunu jistgħu jitlu membri fil-Partit Laburista. Propju wkoll smajna diskors tal-iżgħar persuna li qatt tindirizza il-Konferenza Ġenerali Nolan li jagħmel diskors li spiċċa anke għala standing ovation. U allura tista' tgħid li l-Konferenza Ġenerali ta' din is-sena kienet waħda storika u issa kif qed tajjeb inti qed isir ix-xogħol il-preparamenti mill-volontira tal-partit biex nhar il-ħadd is-sala tinbidel u propju nisimgħu l-eluq tal-konferenza id-diskors tal-Prim Ministru li tkun ukoll it-tluq tal-kampanja elettorali tant importanti għall-Partit Laburista li ħadd wassalna sal-25 ta' Mejju. Grazzi Randolph, u kif tajjeb inti iktar kmini llum ukoll il-Partit Laburista biddel l-istatut tiegħu sabiex ikun jista' jilqa' fih iktar membri żgħażagħ. Fil-fatt dwar dan fil-ħin li ġej konna kollegament ieħor Rebecca ma' Sur Nolan li huwa l-iżgħar żagħżugħ qatt kellem din il-konferenza kif ukoll ma' Naomi Kakija li hija President tal-Forza ta' Laburisti fejn titkellem aktar dwar dan dwar l-importanza tal-involviment żagħżugħ fl-isfera politika ta' pajjiżna. Jiena bħalissa dak kien kollox għalissa ngħaddilna lura lilek Rebecca.
Grazzi ħafna Kyle u grazzi anka Randolph De Battista l-kap eżekuttiv tal-partit li llum ta' aħbar tajba ħafna mhux biss li pajjiżna ftit tal-jemilu sirna nafu li għandna surplus għat-tielet sena konsekuttiva immissa anka l-Partit Laburista għandu surplus fil-kontijiet tiegħu. Iġri laqwa żmien ta' pajjiżna ma kienx biss slogan iżda riflessjoni tal-fatti. Barra minn hekk naraw kif il-partit għandu futur sabiħ għaliex illum id-delegati vvutaw sabiex iniżlu l-età tat-tesserati għal 14-il sena u llum fil-fatt ftit tal-ħin ieħor ser nitkellmu mal-iżgħar delegat li qatt indirizza lill-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Iżda dan inkompluh aktar tard fil-programm fidejk Pablo biex inkomplu diskussjoni. Rebecca, fil-fatt fadlilna ftit ħin u allura xtaqt li nikkonkludu kif qalet tajjeb Rebecca semma s-surplus m'għandniex ħin li nidħlu f'dettall dwar ix-xogħol estensiv li jagħmel il-Partit Laburista f'dak li għandu x'jaqsam ma' surplus minkejja li kif qedna. Hija stramba ħafna li kollok il-kap tal-oppożizzjoni li ma jeżistix, jiġifieri altru tipprova tnaqqas mill-mertu, imma li tgħid li ma jeżistix. Però llum iċ-ċifri, llum stess ħarġu ċifri li fil-verità jkontradixxu din l-asserzjoni. Llum ħarġu ċifri li indikaw li fl-ewwel 3 xhur tas-sena n-nefqa kapitali tal-gvern irdupjat meta mqabbel mas-sena li għaddiet u rdupjat anke f'setturi li huma sinifikattiva li mhux setturi tradizzjonali naf l-infrastruttura, però huma setturi li ħajkomplu jollu l-standards f'pajjiżna. Fost l-oħrajn rajt il-żieda sostanzjali tal-fuq minn 5 miljuni kważi 6 miljuni fit-trattament tal-kanċer per nsemmu xejn. Jiġifieri f'settur tas-saħħa daqstant kruċjali li qed naraw illi surplus is-suċċess li qed jikseb pajjiżna fil-ekonomija u fil-finanzi pubbliċi qed iwasslu biex il-kwalità tal-ħajja tal-individwi hemm barra anke mill-aspett tas-saħħa qed tkompli tissaħħaħ sostanzjalment apparti kif qed aktar kmieni l-iżvilupp infrastrutturali sinifikanti li hawn fil-pajjiż illi huwa indikattiv li pajjiżna. Surplus minkejja l-xogħol tal-infrastruttura. Żgur. Jiġifieri kien hemm l-argument fl-ewwel sena li ksibna s-surplus illi l-gvern għamel surplus għax ma kellux nefqa kapitali b'saħħitha. Fil-verità s-sena l-oħra nefqa kapitali kienet sostanzjalment tikbar u xorta rnexxulu jagħmel surplus minkejja li żied in-nefqa kapitali tiegħu. Sinjur, kif qedna hemm il-Konferenza Ġenerali Annwali se tintlaħaq il-Kunsell se jilħaq il-propju l-qofol tiegħu nhar il-ħadd li ġej. U hemmhekk ħajkun hemm id-diskors tal-Prim Ministru. X'qed tistennew minn dan id-diskors fi ftit ħin li għandna Veronika? Żgur li ħajkun diskors pożittiv illi kompli jimla bil-kuraġġ u bil-pożittività mhux biss lill-partitari lill-membri tas-serat li ser ikunu qegħdin hemmhekk jisimgħu l-konferenza, iżda ser ikun qed jispira aktar fiduċja, aktar pożittività f'kull min qed jgħix din il-ġurisdizzjoni, f'kull min qed jibbenefika mill-dak illi qed isir tajjeb f'din il-ġurisdizzjoni. Nistennu wkoll ftit autokritika għaliex jekk issegwi ftit ukoll id-diskorsi li jagħmel il-Prim Ministru f'dawn l-aħħar 3 ijiem kemm meta kien iswatar kemm meta kien jidri lu kol ħaltar xinu s-sannat, kien hemm elementi ta' autokritika, ġifiri. ħaġa tajba. U qed jistottolinja x'qed jistenna wkoll il-poplu Malti mhux l-ekonomija tajjeb imma li hija tajba u sejra tajba u l-figuri huma li huma. Però sa x'qegħdin nistennew aktar indafa, kwalità ta' ħajja aħjar, forsi jkun hemm aktar fejn wieħed jipprovdi għal bilanċ bejn il-ħin tal-familja u l-ħin tax-xogħol u qed nistenna li ħajkun hemm autokritika biex jerġa' jistuzzika jniggess, jipprovoka l-ħsieb ta' kif nistgħu ntejbu l-kwalità tal-familji Maltin dak li qed nistenna. Edward tlaf li diffiċli għalik imma 30 sekonda. U mela Adrian Deli għalina fejn hu s-surplus. Is-surplus qiegħed għand in-nies il-work benefits, pensjonijiet li tajna commitment li bqgħu nżidu, children's allowance, iktar benefiċċju għal persuni b'diżabilità, però id-diskors tal-ħadd sejru d-differenza bejn il-Prim Ministru, politika u statistika, politiku u statista, minn Adrian Deli li huwa dilettant u amateur fil-politika. Sejru kompetenza ekonomika u finanzjarja għal Joseph Muscat, inkompetenza l Adrian Deli. Sejru għal Prim Ministru li jwettaq dak li jgħid u jimxi mal-manifest elettorali. Se naraw l-Adrian Deli li jgħidilna mod 50 minuti jagħmel mod ieħor. Sewrina Prim Ministru li ġabna l-aqwa fl-Ewropa għal Adrian Deli li jippermetti lill membri tiegħu jgħidu kontra Malta fl-Ewropa. L-aħħar punt se juri Prim Ministru li żamm partit maqut u gvern stabbli tul il-leġislatura kollha anke fil-Parlament li stajna naħdmu b'kumdità li mmexxu l-qudiem lill Adrian Deli li laqqas kważi sena u nofs
wara ħatatew laqqas irnexxielu jibda biex to pick up the pieces kif jgħidu l-Ingliżi u jibda jaħdem biex jaqqat il-partit. Dawn huma differenzi li se naraw, però ovvjament ma rridx ngħidlek kollox inħallu għan-nies li japprezzaw id-diskors tal-Prim Ministru. Grazie, Edward Zammit, Lewis, Jonathan Attar, kif ukoll Veronik Dalli li kontu magħna minn hawnhekk se ngħaddu għal ftit momenti ta' pariri kummerċjali. Kunu ma kunu ftit ieħor. Nilqawkom lura magħna fl-istudio kif qedtilkom aktar kmieni fil-bidu tal-programm illum għandna magħna bi pjaċir il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali, il-Ministru Michael Falzon. Magħna fl-istudio, Ministru. Sellimlek u kfol dawk kollha qed jarawna llejla. Illum ser nitkellmu dwar konferenza tal-aħbarijiet li kien hemm il-bieraħ fejn il-bieraħ għat-tielet sena konsekuttiva il-Ministru flimkien mal-Ministru Edward Scicluna ħabbru kif għat-tielet senas il-korpi ser jingħataw il-flus li huma dovuti lilhom sabiex l-inġustizzi tal-passat ikunu redressed. Dan huwa grazzi għaliex għandna surplus u fil-fatt dan juri kif is-surplus li qed tirreġistra pajjiżna qed imur għan-nies. Dan propjament huwa surplus għan-nies. Ministru, għat-tielet sena wara l-oħra il-Gvern qed iżomm il-weda elettorali. Għalfejn il-Gvern kien daqshekk mimli ħeġġa sabiex jagħmel din il-biċċa xogħol sabiex jagħti l-flus lura, alla volja ma kienx hemm obbligu legali. Donet wieħed irid jirrimarka li dak li tħabbar il-bira huwa kontinwazzjoni ta' żewġ ħlasijiet, żewġ skemi oħra li kellna fil-passat. Id-divjal dis-sena qed jiġu votati madwar 11 miljun u nofs euro, imma b'kollox fit-tliet pagamenti jkun diġà ġew kompensati b'34 miljun euro. Ma konniex veru, legalment il-Partit Laburista kwalinkwa gvern ma kienx legalment biex ngħidlek marbut bil-liġi jew b'dix deċiżjoni tal-qorti illi jrid jagħmel dan il-pass illi dixejna li nagħmlu għax wednieh u la wednieh aħna nwettquh. Kienet deċiżjoni illi wieħed irid jara ftit fl-ambitu tagħha. Kellek gvernijiet nazzjonalisti m'għamlu xejn għal dawn l-inġustizzi, ilhom ġejjin minn ħafna minnhom minn 1979, 40 sena, u kien biss il-Gvern Laburista taħt it-tmexxija Joseph Muscat illi għamel dil-weda u qed inżommuha. Qed nitkellmu madwar dan il-pagament li ħajsir dis-sena, se noqgħdu madwar 6,000 ruħ, jew ftit iktar minn 6,000 ruħ. Qed nitkellmu wkoll kif kienet l-iskema tas-sena ddiet u anke ta' qabilha fuq 4 kategoriji ta' ħaddiema. Għandek forsi l-eħfef li wieħed jifhem hija tal-kategorija tal-pulizija, fejn qed nitkellmu dwar 2500 persuna illi ħadmu overtime bejn 1993 l-1993 u l-2009. U l-Gvern Nazzjonalista qatt ma ħallasom ta' dak l-overtime minkejja il-ftehim kollettivi li kellhom kien sar taħt amministrazzjoni nazzjonalista. U minkejja li kienu firmaw għalih, kienu firmaw għalih fuq collective agreement, ix-xogħol għamluh, imma ddeċidew li ma jħallsuhomx. Anzi kienet ittieħed deċiżjoni dak iż-żmien mill-fuq net taċ-ċivil illi għalulhom bil-miktub illi mhumiex intitolati għal xejn. Hawnhekk qed naraw li qed jitħallsu il-kumpens. Qed nitkellmu dwar kifet 2500 uffiċjal li huma dak li ngħidulhom overtime grades, qed nitkellmu fuq surġenti, maġuri u kontistabbli ovvjament, surġenti maġuri, li biftehim mal-unions kollha tagħhom qegħdin jitħallsu ta' dak l-overtime. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li turik kemm dal-gvern għal min forsi ftit legali, aħna nitkellmu dwar il-ġustizzja legali. Aħna rnexxielna bħala gvern li morru oltre mill-ġustizzja legali, imma verament qed nagħmlu ġustizzja ta' ekwità. Għandek 2500 ruħ nofshom għadhom fil-korp u nofshom le u ħejna taw kumpens. U mbagħad kellna kategorija oħra, kellna l-kategorija ta' ħaddiema tal-ex Malta Electricity Board, illi hawnhekk ukoll biftehim ingħataw il-kumpens dovut lilhom. U fil-fatt dawn il-kategorija ta' ħaddiema il-kapitlu magħluq biex ngħidlek għax irċivew il-ħlas effettivament fadal ftit każi li qed jiġu proċessati. Wara l-aħħar tnej li żewġ kategoriji oħrajn ta' ħaddiema, għandek l-ex ħaddiema tax-xatt illi kellhom ċertu diffikultajiet anke dwar pensjoni u dwar dak li huwa liċenzjar, hemmhekk ukoll biftehim dan il-gvern qed jingħatalhom il-kumpens illi huwa mistħoq.
Għawek il-kumpens għadu għaddej, mux bħal tal-Malt Electricity Board, imma għawek u koll u tiħu pjaċir tajda biftejn mal-jun li t-rapprezenta l-dawn nies. Ministru, U xinu l-ikbar għafek cohort. Ma mux jgħadu li nsejtom. L-ikbar cohort huwa l-ex ħaddiema tal-korpi. Kellek ħaddiema illi fis-16 ta' Jannar 1979 kienu qed jaħdmu fis-settur pubbliku. Imma kienu għadhom impjegati fuq dak li huma records, pagi u l-affarijiet l-oħra fiħdan il-korpi. Imma kienu diġà qed iservu. Il-data 16 ta' Jannar m'għandha xejn maġiku ta' imma kienet id-data meta daħlet fis-seħħ il-pensjoni tad-2 terzi li għad għandna sal-lum. Għadaw inqabdu flimbu biex ngħidlek. Kienu jidhru on paper uffiċjalment mal-korpi, imma effettivament kienu qed jaħdmu fiċ-ċivil. Dawn ukoll minkejja li għadda 40 sena, minkejja li għadda tul ta' żmien ukoll il-gvern qed jagħti kumpens għalihom għax peress li nqabdu biex ngħidlek siqla u siqlem allura ma kellhomx dritt strettament legali għal pensjoni tat-teżor u daw qed jingħataw il-kumpens tagħhom hawnhekk ħallsu madwar 3,000 persuna oħra. Ministru, li qed tgħid inti juri l-ħidma li saret u kemm il-gvern ma kienx obbligat iżda tant għandu ġustizzja soċjali għal qalbu dan il-gvern li għamel minn kollox sabiex ikun jista' jindirizza inġustizzji tal-passat. U hawnhekk nixtieq ngħaddi għal ftit mumenti li mill-bieraħ nittinda fejn il-Prim Ministru indirizza din is-sitwazzjoni u qal għalfejn qed imur dan is-surplus. Dan il-gvern issa biddel ir-rotta totalment u issa t-tielet sena il-pajjiż qiegħed jaqla aktar flus milli qed jonfoq fil-waqt li qed innaqsu t-taxxi, fil-waqt li qed inżidu l-pensjonijiet, fil-waqt li qed inżidu l-benefiċċji, imma xorta jibqa' min jgħidlek isma' imma dan is-surplus fejn sejjer? Sejjer biex anki barra li nagħmlu affarijiet għall-futur nikkoreġu l-iżbalji li saru minn ħaddieħor fil-passat. Illum ħabbarna kif issa ħatidħol fis-seħħ it-tielet parti tal-flus lura illi ħarroddu lil ħaddiema tal-korpi, lin-nies illi kienu fil-pulizija u ma tħallsux tal-overtime, lin-nies illi kienu ħaddiema tax-xatt u lill-eredi tagħhom u nies oħra bħal tal-Malt Electricity Board. Dawn in-nies inġieli kienu jkellmuni n-nies tal-korpi, kienu jgħiduli fina taħsbu xi mument ngħidilhom iva meta jasal il-waqt u konna għamilnija ċara li l-2017 il-qudiem kien ħajasal dan il-waqt. Niggarantixxi li fil-waqt in-nies jemnuna dak il-ħin jgħidulek min jaf jekk qaċċux ħajasal xi ħaġa. Dawn in-nies 6,000 persuna dal-waqt jerġgħu jibdew jirċievu iċ-ċekkijiet u bejniehom ħajjieħdu 11 miljun u nofs oħra. Żbalji li jagħmel ħaddieħor naħseb dawk huma l-kliem li l-aktar spikkaw minn dak il-filmat għaliex gvern laburista tassew qed iwettaq qed jipprova jindirizza inġustizzji li jagħmel ħaddieħor. Iżda minn hawnhekk nixtieq imur għal parti ieħor mid-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat il-bieraħ fejn qed jitkellem dwar il-flus li kienu dovuti lil dawn in-nies li ilhom jistennewhom 40 sena. Huma flus li kienu dovuti, flus illi ħaddieħor kien iħallihom jixxenqu għalihom kollox il-dawn in-nies issa tajnihom il-fuq minn 33 miljun ħankunu. U nistgħu nagħmlu hekk għaliex għandna surplus. Kienu ibeżżaw min-naħa tal-oppożizzjoni li meta il-Partit Laburista jagħmel dawn il-pledges, jagħmel dawn il-proposti, jagħmel dawn il-wediet, kienu jippruvaw jkesksu lin-nies għal xulxin. Kienu jgħidulhom isma' inti m'intix ħatiħu flus, ħajkollok itħallas għal flus li ħajħu ħaddieħor. Għax dik kienet ir-raġunament robbing Peter to pay Paul. Aħna bil-maqlub, aħna qed nagħtu lil kulħadd mingħajr ma nieħdu lil ħadd.
Kif spjega tant tajjeb il-Prim Ministru hemmhekk, il-flus tas surplus qed imorru lura għand in-nies, qed imorru lura għand in-nies li tant ilhom jistennew sabiex dawn il-ġustizzji li kellhom imwettqin fuqhom il-fuq minn 40 sena ilu minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti fl-aħħar ħadu il-flus li tant ħadmu għalihom. Iżda lura mal-Ministru nix insaqsik, din l-ekonomija b'saħħitha pajjiżna fl-aħħar qed jibbenefika minn aktar investiment fil-qasam soċjali, speċjalment sabiex indirizzaw it-tnaqqis fil-faqar. X'tikkummenta dwar dan? Għonet, tabin jirrimarka, ftit forsi tam vinċik kif jgħidu, illi dan il-gvern għad 3 snin wara xurxin, il-nexxinna ikonna bħala pajis ikonna surplus. Ħattijħor ħallinna l-ekonomija tagħna f'stat illi konna f'excess deficit procedure. Fil-Unjoni Ewropea qed tgħidilna araw se tagħmlu għax inkella ħanibda nimponi. Differenza li tlaqna minn deficit illi kien ilu jirrepetu ruħu tista' tgħid ġenerazzjoni sħiħa u rġajna daħlet il-kelma surplus. Il-flus fejn qed imorru, nitħaq ftit għax affarijiet li xkultant ma temminhomx. Per eżempju, fejn qed imorru il-pensjonijiet, ħanibda bil-pensjonijiet tal-anzjani tajjeb u pensjonijiet oħra. Qed nitkellmu fuq 92-93 elf ruħ. Għal 3 darbiet raw żieda fil-pensjoni. Kemm damet il-gvern l-amministrazzjonijiet kollha nazzjonalisti, il-pensjonijiet ma żdidux imqar 1 euro cent. Kienet tingħata dik li hija kumpens tal-għu tal-ħajja l-kola, imma bil-pensjonijiet baqgħu fejn kienu. Fejn mar is-surplus, mela għandek it-tapering of benefits, per eżempju, fejn inti tkun ma taħdimx tidħol fid-dinja tax-xogħol, imma ma jinqatalekx il-benefiċċju jitqassam ftit. Fejn marru wkoll marru fil-ġlieda kontra l-faqar. Ejja, aħna nies gvern li huwa realistiku. Ħaddieħor meta konna rekord high fejn jidħol il-faqar, konna qed nitkellmu f'riskju ta' faqar dak iż-żmien l-aħħar sena tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern madwar 99,000. Mhumiex fil-faqar, ħankunu ċari li kienu f'riskju ta' faqar. Kien the highest ever. U dawk li huma meqjusin bħala fil-faqar materjalment deprivati severament, konna wkoll għal livell. Jekk nibda b'daw, pereżempju, fuq l-aħħar sena ta' gvernazzjoni dawk li kienu fil-faqar sever biex nuża terminu illi huwa tekniku naħseb mhux ta' min joqgħod jispjegaw. Konna qed nitkellmu fuq figura ta' 43,000. Skont l-aħħar statistika li ħarġet, dak in-numru minn 43,000 illum niżel għal 14,187. Li hija differenza sostanzjali. Qed nitkellmu fuq terz. Irnexxielna dak li huwa deprivazzjoni materjali severa illi litteralment inġibuh jaqra terz ta' dak li kien. L-istess f'dik li hija l-deprivazzjoni materjali illi hemm għandek deprivazzjoni imma livell mhux biex ngħidlek daqshekk sever, hemmhekk ukoll irnexxielna naqsu n-numru ta' dak il-persuni madwar 17,000. Ġifieri hemmhekk ukoll mar id-deficit, parti minn dan ma tistax li ma semmiex ukoll anke ċertu żiediet ta' benefiċċji li tajna illi kien ilhom ma jiċċaqalqu ma nafx kemm, pereżempju semmi children allowances. Children allowances kien ilhom ma jolew tal-anqas 11 sena u f'ċertu istanzi kien jom jolew 23 sena. Ġifieri daka xi ħaġa li żgur għenet biex il-familji tagħna jimxu l-qudiem. Il-trasport tal-iskejjel b'xejn, l-introduzzjoni tal-in-work benefit, il-fatt li pereżempju qed nitkellmu differenza f'perjodu sa' 6 snin illi in-nies illi kienu jiddependu fuq il-benefiċċju tal-qatt tal-employment benefit kien madwar 5,000 fuq l-aħħar sena tal-amministrazzjoni nazzjonalista. Illum għandna the ever lowest figure li qatt kellna. Llum l-inqas illi qatt kellna. Llum qed nitkellmu minn 5,000 morna l-1700. Jekk nibdew insemmu ma nispiċċaw qatt il-ħin tal-programm ma jippermettilniex iżda dan is-surplus kif qed inti semmejt miżura wara l-oħra li s-surplus qed imur tassew għand in-nies. Iżda xorta waħda anke jekk għandna statistika wara l-oħra li turina li pajjiżna tassew għandu surplus iswed fuq l-abjad u l-gvern qed jimplementa miżuri soċjali, xorta waħda l-oppożizzjoni, speċjalment il-kap tal-oppożizzjoni, qed isaqsi fejn qed imur is-surplus. U hawnhekk nixtieq nurikom klipp fejn juri il-kliem tal-oppożizzjoni tal-Adrian Delija u għejdu li intom jekk temnuħx. L-isfida ta' surplus. L-illużjoni li huwa surplus ma jeżisti xejn. Surplus fals. Surplus li ftaħar bih il-gvern huwa surplus xejn. Kif jista' jkun li l-gvern jgħid li għandu surplus wara surplus wara surplus?
Saqsi fejn hu s-surplus, meta tara li dan is-surplus huwa nieqes. Il-Ministru tal-Finanzi illi x-xeba iwaqqana għar-redikolu barra pajjiżna. Għal darba oħra l-mistoqsija tibqa' allura fejnu dan is-surplus. Kif rajtu hemmhekk il-kummenti tal-kap tal-Oppożizzjoni mhumiex kredibbli bħal mhuwiex kredibbli l-Partit Nazzjonalista. Iżda nixtieq nirringrazzja lill-Ministru Michael Falzon talli kien magħna nawguralek aktar ħidma għaliex qed tagħmel tassew ħidma sewja favur il-komunitajiet Maltin u Għawċin. Nagħdu issa l-pawż tar-riklami u niġu lura biex inkomplu bil-programm. Nilqakom lura l-2505 għamilna ċenn aktar kbiri li għadha kemm intemmet ftit tal-ħinilu sessjoni plenarja tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Ħaninaqdu sa ma' Kyle Mifsud illi se jlaqana ma' aktar mistednin u jekk Ministru Isbaq se jlaqana ma' l-iżgħar kandidat għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'nhar il-25 ta' Mejju. Kyle, insellimlek. Insellimlek, Pablo. Bħalissa nisaw fl-uffiċċju tal-Forum ta' Laburisti fil-ċentru Nazzjonali Laburista. Flimkien miegħi kif qedna aktar kmin l-ewwel għandi lil Naomi Kakjeri rappreżenta l-Forum ta' Laburisti fejn tispjegana naqra aktar Naomi dwar ġadu kif ġie approvat minn Istitut tal-Partit Laburista. Ġifieri llum partit approva li l-membri tal-partit minn 16 nisa tal-14 sena, ġifieri iktar żgħażagħ ħajkun se jaħdlu membri fil-partit. Naomi kemm hija importanti din il-kisba. Illum huwa moment ikolli nammetti daqsxejn emozjonanti għalina li xrajna xhur kważi sena u nofs ta' ħidma intensiva mill-Forum Żgħażagħ Laburisti tiġi ippersonifikata mill-approvazzjoni ta' dawn l-emendi, emendi li issa ser ifissru li żgħażagħ membri tagħna diġà li għandhom 14 u 15-il sena ser ikunu rikonoxxuti mod uffiċjali fil-Partit Laburista. Rajna wkoll id-diskors ta' l-iżgħar persuna li qatt indirizzat il-Konferenza Ġenerali huwa membru tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, ġifieri dan huwa kollu kulminazzjoni ta' ħafna xogħol, ħafna ħidma għaliex aħna wara illi niżlet l-età tal-vot, il-vot 16 sena u nofsilu, irrikonoxxejna illi hemm bżonn illi fl-isfera politika li jkun hemm spazju li huwa apposta għal dawn iż-żgħażagħ din l-età, ġifieri kienet ovvja mill-feedback tajjeb ħafna li kellna li kien hemm vakum fl-isfera politika għaliex dawn iż-żgħażagħ kif taħna l-bibien għalihom, kif ħloqna spazju li huwa pożittiv, li huwa rikonoxxenti tal-età tenera tagħhom ma' wieħed illi jara fil-potenzjal bla-limitu tagħhom dawn iż-żgħażagħ bdew ġejjin, kellna nflus ta' żgħażagħ ta' din l-età, ġifieri partit li kien diġà wieħed żagħżugħ sar iktar żagħżugħ u llum il-ġurnata huma parti integrali ħafna mill-ħidma tagħna, parti estiża mill-familja tagħna u nħarsu l qudiem biex permezz dawn l-emendi nkomplu nilqgħu iktar żgħażagħ fostna u nkomplu nsaħħu dan il-partit. Grazzi Naomi. Kif qed tajjeb Naomi flimkien ma' nies għandna lil Nolan Karwana li huwa l-iżgħar żagħżugħ li qatt tindirizza il-konferenza ġenerali. Nolan, kif kien din l-esperjenza għalik? Kienet esperjenza sabiħa ħafna, kont nammetti li kont ukoll emozjonat anka wara. Kienet esperjenza li tkompli turi u tkompli turi il-valur żagħżugħ tal-Partit Laburista li issa komplejna nwettquh b'din l-emenda li issa tessera niżlet għal 14 sena. Grazzi Nolan, grazzi Pablo, dak kien kollox minn ħatana, Kyle Mifsud ċentru Nazzjonali Laburista ngħidu għalina lilkom. Grazzi ħafna Kyle. Rebecca, kemm tu pjaċir tara xi ħadd bħalma rajna li huwa l-iżgħar kandidat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li jipparteċipa daqstant bħeġġa bħalu hemm ħafna, imma dan huwa l-iżgħar kandidat ta' 16 sena li se jkun qed jipparteċipa għal dawn l-elezzjonijiet. Il-Partit Laburista ċertament għandu futur sabiħ qudiemu għaliex kif qalet Naomi minn partit li hu diġà żagħżugħ, fil-fatt anke jekk tara l-membri tal-kabinett tagħna ma tantx hemm ħafna żgħażagħ fosthom u għandna l-iżgħar membru parlamentari wkoll hija Rosjan Kutajjar, iżda mbagħad qed naraw kif għandna aktar inħeġġu żgħażagħ jinvolvu ruhom fil-politika. Minn hawnhekk se nagħtukom toma milli dak li kien hemm fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista llum waqt l-ewwel sessjoni plenarja billi nurukom ir-rapport ta' ħidma illi ntwera illum waqt l-ewwel sessjoni. Il-Partit Laburista jwettaq ħidma sfiqa tul is-sena kollha biex naraw dan il-klipp sabiex naraw x'kienet din il-ħidma.
Dak li qed niksbu flimkien qed iħejjina flimkien għal Malta tada. Kienet din lajta li gwidatna f'ħidmietna tul l-aħħar 12-il xahar. Xhur li matulhom il-Partit Laburista kellu ħidma ma taqta' xejn. Kienet sena oħra li matula ipproponejna, wettaqna, issaħħaħna u anka iċċelebrajna. Mill-aħħar li ltqajna bħala konferenza ġenerali u iddiskutejna temi importanti bħal housing u l-ambjent, rajna l-Gvern jimplementa miżuri importanti. Hekk rajna jieħdu l-ħajja proposti li ħarġu mis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Il-post li qed jibqa' il-lok fejn jinbtu u jkunu diskussi l-idejat. Idejat għal pajjiż u għal lokalitajiet li ngħixu fihom. Idejat li proponejnihom f'perjodu fejn il-partit kien għaddej bitħejjija għal appuntament importanti tal-25 ta' Mejju. Dan meta l-poplu se jkun mitlub jagħti l-ġudizzju tiegħu fl-elezzjonijiet għall Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Ħejjejna għal sfidi tal-ewwel darba, it-tfittxija ta' kandidati għall bliet u l-irħula kollha tal-pajjiż f'rawnd wieħed ta' elezzjonijiet. Fondazzjoni Idejat u s-sezzjoni Kunsillieri ħadmu fuq it-taħriġ biex għandna tim lest bl-aqwa mod possibbli. L-Uffiċċju Elettorali ħejja bil-kbir hekk kif pajjiżna il-voti se jingħaddu b'mod elettroniku għall-ewwel darba. Iddiskutejna u proponejna l-emendi elettorali u ħejjejna b'mod prattiku fis-sala tal-att tal-voti. Appoġġjajna s-sussidjarji tagħna biex investew fl-aħħar teknoloġija. Fil-waqt li nħadnu l-għodda moderni ma ninsewx il-bażi. Għalhekk, l-investiment fiċ-ċentri lokali bħal fil-każ tal-lokalità tal-Ħamrun u strateġija ġdida dwar il-proprjetà tal-partit. Din il-ħidma nsostnuha grazzi għall-attivisti tagħna li jħabtu l-bibien u jiksbu l-għajnuna u l-appoġġ. Bħal forum żgħażagħ Laburisti li bqgħu strumentali biex jiġbdu n-nies ġodda lejn il-Partit Laburista bħalma kompla jiġbed il-programm LEAD. Għajna vuċi soda favur l-ugwaljanza permezz tan-nisa Laburisti u nużaw l-erf ta' dawk li taw kontribut importanti lil Malta, anka permezz tal-Għaqda Veterani Laburisti. Dan kollu niksbuh riżultat ta' entużjażmu u għaqda. It-tim maqut tal-Grupp Parlamentari Laburista qed ikompli jixpruna il-bidliet leġislattivi f'pajjiżna. Bidliet li permezz tagħhom noħolqu s-suċċess li minnu jgawdu il-Maltin u l-Awċin. Għax li l-Maltin inġibuhom l-ewwel dejjem. Anke mill-istituzzjonijiet Ewropej, il-membri tal-Parlament Ewropew tagħna baqgħu jaħdmu favur pajjiżna minn oqsma ta' tassazzjoni u ambjent għal dawk ta' drittijiet tal-konsumatur. Din hi l-ħidma li se nibnu fuqha. Bil-Partit Laburista għandu tim b'saħħtu ta' 14 il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għax il-Partit Laburista Malti jibqa' vuċi b'saħħitha fil-familja Ewropea. It's my privilege to introduce of today longest serving Social Democratic Prime Minister in Europe, namely since 2013, the Prime Minister of Malta, Joseph Muscat. Welcome. It-tim organizzattiv reġa' għama l-okkażjoni kull meta ltqajna biex niċċelebraw. Qabel xejn iċċelebrajna dak li twelidna għalih, ix-xogħol u l-ħaddiem. Din hija il-Malta tada!
iċċelebrajna momenti importanti fl-istorja ta' dan il-partit. Bħal 10 snin fit-tmexxija tal-partit minn Joseph Muscat. U fakkarna kisbiet storiċi għal pajjiżna, bħal 40 sena mill-kisba tal-Ħelsien. Għal xhur twal iltqajna ħadd wara ħadd. Konna preżenti fit-toroq, minn lokal għal ieħor man-nies. Kull darba b'messaġġ importanti x'inwasslu. Messaġġ favur Malta. Malta tagħna l-koll se tibqa' mixja għall-aqwa żmien biex issir il-Malta ta' għada. Hemmhekk rajna 50 minuti ix-xogħol kbir illi jsir mill-għada tal-Konferenza Ġenerali Annwali. Għaliex ix-xogħol tal-Konferenza Ġenerali mhumiex biss dak il-mument li naraw li konna qed naraw matul dawn il-ġranet taħt it-tinda f'diversi lokalitajiet, imma huwa xogħol kbir illi jinġabar propju f'dawn iż-żminijiet, però mbagħad hemm xogħol intensiv mal-kumplament tas-sena biex dak li jiġi diskuss, dak kollu li jiġi propost, il-kritika li tqum tiġi konsidrata kollha kemmi u bħalma sajtu taraw hemmhekk ftit minuti ix-xogħol huwa kbir matul is-sena kollha. U ftit qabel ukoll rajna x-xogħol li jagħmlu żgħażagħ u ħadna pjaċir li ftit ilu għedtilkom milli wara żar kandidat. Fil-fatt terġgħu tgħid laqas huwa l-iżgħar kandidat, iżda huwa l-iżgħar membru li jitkellem fil-indirizz tal-konferenza, ġifieri lanqas għandu biss l-età neċessarja biex jivvota, imma ara kemm huwa sabiħ illi ikollok żgħażagħ li huma daqstant parteċipi bħalma kellna ftit tal-ħin ilu waqt l-intervista illi għamilna. Semmejna l-Konferenza Ġenerali Annwali u ħanaraw daqsxejn l-atmosfera sabiħa li kien hemm waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali, sessjoni minna li kienet fi Swatar u narawha f'dawn il-ftit minuti illi ħejjejna likom. Lokalità tal-Imsida nilqawkom għat-tielet sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Nitkellmu dwar x'tista' tieħu. Qabel kont titkellem x'se joħodli u dik hija d-differenza l-kbira bejn dan il-gvern u l-gvern ta' qabel. Jaf il-settur ambientali għal diversi snin kien jingħata il-ġemp minn amministrazzjonijiet oħrajn. Però llum qed nieħu pjaċir li nara l net il-kunsill li mmexxijin ġewwa Pembroke, però parti minn dan ovvjament hemm kunsilli oħrajn illi qed imexxu l-kunsill tagħhom kuxjenza ħafna kbar ambjentali, kuxjenza ambjentali li nibdet fis-soċjetà Maltija u issa qed tinfiltra wkoll il-politika lokali. U jiena għalija l-sfida l-kbira għal-kunsilli lokali fil-5 snin li ġejjin huwa li il-pajjiż l-indafa intellawa livell għoli ħafna. Dik hija xi ħaġa li jistennew in-nies. Moment isbieħ hemmhekk minn sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali mis-Swatar u nfakrukom nhar il-ħadd li ġej il-qofol tal-Konferenza Ġenerali Annwali jintlaħaq fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fid-9:30 ta' filgħodu. Ġifieri nistednukom tkunu hemmhekk ukoll. Hemmhekk dakinhar il-ħadd ukoll se niżvelaw it-tema tal-kampanja, it-tema li se tigwidana għal 25 ta' Mejju li ġej għat-test elettorali importanti ħafna għall Partit Laburista. Iżda barra minn hekk dawk il-filmati wkoll qajmulna xi ftit ta' nostalġija u emozzjoni u juri kemm kbir dan il-partit, kemm sabiħ li tkun parti mill-Partit Laburista u għalhekk inħeġġukom biex fil-25 ta' Mejju tmorru u tivvutaw lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Iżda llum aħna għal daqshekk nirringrazzja lill-sponsors tagħna lill-Gilda l-ħwejjeġ tiegħi lil tata
Anka Italja għal żraben tiegħi u l-Inglot għal xari u għal make-up u fil-waqt lil Pablo nirringrazzjaw lil Marks & Spencer għal ħwejjeġ tiegħu. Xari xejn, naturalment. Aħna nkunu Inqas magħkom. problemi. Inqas problemi. Aħna nkunu magħkom nhar il-ħadd li ġej fil-għaxija fejn nerġgħu nkunu magħkom permezz tal-programm 2505 u b'memx dubju nkunu qegħdin niddiskutu d-diskors li se jkun qed jiġi mistenni biħrara kbira minna kollha diskors tal-Prim Ministru nfakarkom fid-9:09 ta' filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Grazzi li kontu magħna, nawgurawkom il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb. Idħol fuq one.co.uk